Dar antika fil-qalba ta' raħal ġdid inbidlet f'residenza li qatt ta' ġuventù li m'għandhomx fejn jgħixu issa se jkunu jistgħu jsejħula darhom. Id-dar li tinsab fit-Triq Sammatu li hija dar tipika ta' raħal Malti ġiet trasformata fi 3 flats żgħar indipendenti. B'kull flat għandu l-kċina u l-kamra tal-banju privata tiegħu u saħansitra żona miftuħa. Ir-residenza li ngħatat l-isem Alberto Marvelli b'tifkira tal-Beatu Taljan magħruf għax-xogħol li kien jagħmel ma' dawk bla saqaf fuq rashom hija parti minn proġett innovattiv tal-Federazzjoni Nazzjonali ta' Studenti u Ħbieb ta' Don Bosco. Il-proġett seħħ ukoll bl-għajnuna tal-Assoċjazzjoni tal-Ordni u d-Dar Osanna Pija. Dan il-proġett għandu l-iskop li joffri kemm lil żgħażagħ bla saqaf fuq rashom u jrawwem fihom l-abbiltajiet biex jgħixu l-ħajja indipendenti fil-komunità. Tkellimna ma' Brian Magro, kap eżekuttiv tas-Sależjani f'Malta, fejn staqsejnih jekk bħala Sależjani rawx bidla fil-ħtiġijiet ta' żgħażagħ li jiltaqgħu magħhom. Rajna bidla u għalhekk propju qed inżidu x-xogħol tagħna, ovvjament il-ħidma tagħna qed tkun diversa wkoll u qed nimmodernizzaw il-mod kif nilħqu dawn iż-żgħażagħ. Qabel il-Knisja kienet toffri istituzzjonijiet kbar. Illum dik m'għadux l-aħjar mudell li noffru servizz għal dawn iż-żgħażagħ, qegħdin immorru aktar għal djar fil-komunità, iktar b'riżorsi iktar u faċilitajiet iktar moderni skont il-ġurnata u l-bżonnijiet taż-żgħażagħ illum. L-Arċisqof Charles J. Scicluna inawgura din id-dar fejn faħħar il-ħidma kontinwa tas-Sależjani u ta' dawk kollha li jaħdmu biex jgħinu lil dawk l-aktar vulnerabbli. Waqt l-inawgurazzjoni, il-grupp Familji fil-Bżonn fih dan il-Partit Nazzjonalista f'Raħal Ġdid ippreżenta għotja ta' oġġetti bżonjużi għar-residenti tad-dar. Iż-żgħażagħ li se jkunu qed jgħixu f'din id-dar se jkollhom iċ-ċans jgħixu hemmhekk għal massimu ta' 2 sentejn, fejn tulhom se jingħataw ukoll servizz ta' mentoring minn numru ta' esperti diversi. L-għanu li dan il-proċess jgħinhom jitalmu jgħixu indipendentement biex fit-tmiem is-2 sentejn ikunu jistgħu ikomplu bil-ħajja tagħhom barra minn din ir-residenza.